kienet kelma żejda u ma kienitx kelma. Il-ħmier reġgħu bdew jinħqu kemm jifilħu u qalulu ħares hemm fuq. Ara, hemm waħda minna fis-saqaf. Ħadd minnkom hemm fuq? Għajnien kulħadd tal-waqt wieħed twil waqfu fuq il-pittura ta' Giuseppi u Marija u Ġesu regbin fuq il-ħmara. Il-prelati tmesbżu għaliex fuq kollox hemm fuq kien hemm annimal mara. Insomma, xi tridu għal prelat ewlieni li beda jaqta' qalbu li jirnexxielu jibgħathom il-barra. Inkellmu lill-isqof, reġa' qal il-ħmar mexxej fisem kulħadd. Xi tridu tgħidulu? Qal l-istess prelat minn kull ma kien qiegħed ikollu jgħid. Li għandna ngħidulu se ngħiduh lilu, reġa' qal il-ħmar mexxej din id-darba bleħen qawwi. Lejlu biss iridu nkellmu tennew il-ħmier bleħen wieħed. Il-prelati tal-katedral fehmu li ma kienx hemm aktar x'jagħmlu, wieħed minnhom kontra qalbu daħal ġewwa u l-ħmier fehmu li kien mar biex isejjaħ lill-isqof. Għaddit sija. Kulħadd jistenna. Hemm dorrijin nistennew fix-xemx u fix-xita, gengmu l-ħmier. Ħajjitna nistennew lil min hu importanti aktar minna, qal wieħed minnhom. U kienet il-fehma tagħhom ilkoll. Imbagħad der l-isqof, liebes bħal l-oħrajn u aktar, b'kappa ħamra twila tkaxkar mal-art. Ftar fil-kappa kien hemm żewġ subien jaqbduha u jitilquha minn truf kif ikun jaqbel. Kien hemm ħarsa ta' stmerrija u staġib fuq wiċċu. Din id-dar talla u hija l-bnedmin biss. Imissni nibatkom lura fl-istalla. Imma sa nismakom xorta waħda, għalilhom. Ġejna biex narfuk li issa xbajna naqalaw swat u mbagħtu uġieħ fil-festi tiegħek. Ġisimna kollu ġbenġil, kollu xokkijiet, uħut minna mietu wkoll minħabba fil-festi tiegħek. U fuq kollox inti qatt ma qbista lina. Issa daqshekk, ingħaqadna bejnietna u fostna għandna solidarjetà unanima, sħiħa. Ara se tagħmel. Qallu bleħen sod u m'għaddab il-ħmar mexxej. Intom għaddejja tal-bnedmin. Inħlaqtu biex taqduh f'kull ma jkun jeħtieġ, għalilhom isqof. Jien rajt tal-bnedmin u mhux tal-bejjem u tal-ħmier. U fuq wiċċu kien hemm ħafna ironija u l-prelati jinfaqgħu jitqu. Aħna sħab tal-bnedmin mhux għaddejja tiegħu. Aħna bħalkom inħlaqna minn Alla wieħed, is-sok tal-ħmar mexxej. Tafu huwa r-reliġjon ukoll qiegħed naqra. Għallimni mela le? Forsi nitgħallem xi ħaġa minnek u minn sħabek, qal l-isqof waqt li nfuqa jitħaq u dar lejn il-prelati sħabu biex jitqu miegħu huma wkoll. Aħna għandna jeddijiet li tajhomna Alla u int għandek id-dmir li tiddefendina u ma tħallix li ninħaqru aktar fil-festi tiegħek u mhux fil-festi biss. In-nies tiegħek jaħqruna s-sena kollha u int qatt ma widdibthom. Issa żejjed qabeż wieħed mill-prelati tal-katedral. Taf ma min qed titkellem. L-ironija tal-prelati tbidlet f'għadab u f'illa ħin bla waqt. Jekk tħares hemm fuq lejn is-saqaf tkun taf kif smana l-mulej. Kienet waħda minna li saħnitu fil-art ta' Betlem u kienet waħda minna wkoll li ħaditu minn Betlem għal Nazaret. M'għandniex minn xiex nistħu. Kieku mhux għax intom tinsuna, tbaxxuna u taħqruna. Inti ħmar edukat ħafna milli jidher. Tafa ġmiela l-Bibja. Iqgħu dħalt f'xi setta reliġjuża. Qallu l-isqof u l-prelati kollha infaqgħu jitqu iżda mhux ħafna. Nafu iżjed minn hekk. Għallimna mela, għallimna, reġa' l-isqof. Nafu wkoll li kontu intom li tlabtu l-mewt tiegħu u sallabtuh. Kontu intom li m'emmintux li qamm il-mewt. Ma nistax nieħdu bis-serjetà jekk tibqa' tgħidha l-ħmerijiet. Taf minn fejn ġejja l-kelma ħmerijiet? Ġejja mill-kelma ħmar u l-prelati kollha reġgħu nfexxu jitqu. Titqu għax ma fimtu xejn
u għax libtu kollox ta' taħt fuq. Insomma, ednielek li maħniex se nħalluk taħqarna iżjed. Fil-misraħ quddiem il-katedral kienet diġà nġabret folla kbira. Is-sidien tal-ħmir kienu hemm, imgħaddiba ħafna u mistaġba bli ġara. Iżda ma kienu mħassbin xejn. Kienet praspura oħra tal-ħmir li minnhom kienu jsiru ħafna. Din kienet l-aktar waħda divertenti. Is-sagristan kien ilu li sakkar il-katedral biex ma jidħol ħadd u għalhekk ir-raħlin kienu fix-xwiek jistennew kif se tintemm il-praspura. L-isqof sema laqta n-nies barra l-katedral. Xi qed jiġri hemm barra? Staqsa lis-sagristan. Inġabru s-sidien tal-ħmir eċċellenza reverendissima. Il-kol imgħadba imma mifquajn bid-daħk ukoll. Qegħdin jistennew ktibat il-ħmir il-barra. L-isqof ħarruh. Il-folla kienet miegħu. Qegħdin nistennew deċiżjoni minn għandek u trid tkun favur tagħna. Maħniex se ninħaqru iktar, reġgħajjat il-ħmar mix-xejn. L-isqof fehem li issa l-qagħda kollha kienet saret kummedja waħda. M'għandix ngħidilkom iżjed? X'se tagħmel? Staqsih li ħmar mix-xejn. Staqsi din il-mistoqsija lilek innifsek u lil sħabek li kont minnek kont immur lura f'posti. Id-deċiżjoni tiegħi ħatta, kollox jibqa' kif inhu, jaqblilkom tmorru lura minn fejn ħrabtu. Il-ħmir bdew jinħqu. Tkeċċina biex nibqgħu ninħaqru. Jien rajt għall-bnedmin u mhux tagħkom. Marru għand il-politiċi, forsi jaqbżu għalikom huma. Il-politiċi ma jaqbżux għalina għaliex jitilfu l-voti. Intetta. U inti ma taqbiss għalina għaliex titlef l-appoġġ. Intetta wkoll. Għand min fadlilkom tmorru. Il-mulej fuq in-naħa tagħna. Mela marru għandu. Mhux inti tkellem f'ismu. Intetta. U jien qiegħed ngħidilkom biex titilqu l-barra minn hawn. Imma m'intix titkellem f'ismu kif imissek, qiegħed titkellem kif iriduk in-nies. Għalhekk qatt ma ddefendejtna? L-isqof olla leħnu u ordna. Iftħu l-bibien tal-katedral u għabatuhom lura ant is-sidien tagħhom. Hemm posthom. Il-ħmir bdew jibħu kemm jifilħu, imbeżżajn iżjed minn qabel li issa se jinħaqru aktar. Min jaf xemm lesta lina issa, l-assidin tagħna isiru jafu x'għamilna. L-aħwa, qal il-ħmar mexxej lil sħabu. Kif sart mill-bidu bla ma għedtilkom, ħatmu magħna ħrif il-mulej. U l-mulej ukoll spiċċa ħażin f'idejhom. Ma jgħodx aktar. M'hemmx nagħmlu iżjed. L-affarijiet m'għadhomx kif kienu f'Betlem u f'Nazzaret. Nittamaw li bidbatijietna fl-aħħar imorru l-ġenna. Il-mulej biss fuq in-naħa tagħna u ma għandu ebda saħħa fuq dawn in-nies. L-ogħla liġi għal dawn in-nies hija l-liġi u mhux l-imħabba. Huma ħatfulu s-seta minn idejh u issa l-poter f'idejhom. Il-prelati tal-katedrali nfexxu jitqu kemm jifilħu. Issa għandna wkoll it-teoloġija tal-ħmir, il-ġenna għalina biss ħmir. Barra, hemm min qed jistenniekom, għalilhom l-isqof waqt li jagħmel sinjal lil sħabu biex jidħlu ġewwa. Dema kbira qatret mill-għajnejn ta' Ġesu riekeb il-ħmar hemm fuq fil-puttura tas-saqaf u ġiet dritt fuq ras l-isqof. L-isqof olla idu u mesaħ rasu. Is-saqaf qed iqattar. Qal, hemm bżonn nirrestawrawh. Dik pittura famuża.